It-turisti li żaru pajjiżna f'April li għadda ammontaw għal aktar minn 234,000 turist. Żieda ta' 15.7% meta mqabbel ma l-istess xahar tas-sena l-oħra. Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li kien hemm żieda ta' 17% tal-persuni li żaru l-Gżejjer Maltin li kienu ġejjin mill-Unjoni Ewropea. Dan filwaqt li l-ikbar persentaġġ, jiġifieri 35%, kellhom bejn 25 u 44 sena. Fejn jidħlu lil-jieli f'April tal-2018 kien hemm żieda ta' kważi 17% u leħqu l-1,500,000 lejl. It-turisti nefqu madwar 159 miljun u 800,000 euro li jfisser żieda ta' 4% fuq April tas-sena l-oħra. Meta l-NSO tikkunsidra l-ewwel 4 xhur, l-ammont ta' waslit f'pajjiżna kienu 647,921, żieda ta' 18% fuq l-istess xhur tal-2017. L-iljieli żdiedu bi 18% għal kważi 4,200,000 lejl. Dan filwaqt li bejn Jannar u April tal-2018 in-nefqa tat-turisti qabżet l-431 miljun euro, ċifra li hija iktar minn 10% ogħla minn dik tal-2017.